Kull meta kien hemm sfida, il-poplu Malti dejjem b'xi mod ingħaqad u qam b'saħħtu. Dan kien kliem il-President ta' Malta Dr. George Vella dwar il-poplu Malti Wawċi f'intervista esklusiva ma' One News feluq l-ewwel sena tiegħu bħala President ta' Malta. Kien propju fl-4 ta' April tas-sena li għaddiet li l-President George Vella inħatar bħala l-10 President tar-Repubblika. Fil-Palazz ta' San Anton, il-President ta' Malta qasammana l-ħsibijiet u l-esperjenzi tiegħu issa li għaddiet sena mill-presidenza tiegħu. Fost oħrajn tkellem dwar l-avvenimenti sbieħ li l-aktar jibqgħu f'moħħu bħall-istrina. Taħt iċ-ċirkostanzi ħanajt tallajna somma rekord, mhux daqskemm kienet ir-rekord assolut għax kien fuq 7 miljuni drabi oħra, imma taħt ċirkostanzi għalija ma kontx nippretendi assolutament dik is-somma. Jitkellem ukoll dwar l-isfida tal-coronavirus li ġabet arkubteja lid-dinja kollha. Fil-fatt, waqt l-intervista, il-President għamel diversi appelli biex din is-sitwazzjoni terġa' lura normal kemm jista' jkun malajr. Nappella il-kulħadd biex jobdi l-ordnijiet, għax dan mhux qed nagħmluh għalina, qed nagħmlu sagrifiċċju li hu sagrifiċċju ma nafx li mhuwiex, għall-ġid tagħna stess, għall-ġid tal-familji tagħna u għall-ġid tal-popolazzjoni kollha. Ma naqasx li tkellem dwar kif il-ħajja presidenzjali qalbet ta' taħt fuq il-ħajja personali tiegħu. Il-kelma l-użrat hija tajba ta' taħt fuq assolutament ma fadal xejn mill-privatezza u mill-mod kif kont ngħaddi il-ġurnata għad-dar. Dan u aktar fl-intervista li se tkun qed tixxandar b'mod sieħ għada fis-7 ta' filgħaxija fuq One. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jixxandru fuq One permezz ta' One Play.